Il-Prim Ministru Robert Abela għadu sal-lum maċċettax il-proposta li saret mill-Oppożizzjoni sabiex fil-Parlament darba fil-ġimgħa ikun hemm ħin allokat mistoqsijiet parlamentari imwieġba direttament minnu. Hekk kif it-tnejn wara waqfa l-vaganzi tas-sajf reġa' fetaħ il-Parlament, il-Wib tal-Oppożizzjoni Robert Cutaia spjega mal-Gazzetta Il-Mument li l-Gvern fix-xhur li għaddew baqgħu wkoll ma laqax il-proposta tal-Partit Nazzjonalista li mozzjonijiet imresqa mill-Oppożizzjoni jkunu diskussi f'ħin jew fi żmien mhux ta' darba kull 3 xhur imma darba kull 15. Dan ifisser li meta l-Oppożizzjoni tkun trid tiddiskuti suġġett imressaq minnha sal-lum għandha biss allokat għalija żewġ okkażjonijiet biss f'sena sħiħa. Robert Cutaia qal li matul ix-xhur tas-sajf il-Grupp Parlamentari Nazzjonalista kompla bil-ħidma tiegħu fejn fost oħrajn kienu organizzati diversi laqat interni kif ukoll ma' organizzazzjonijiet varji sabiex il-Partit Nazzjonalista jkun jista' jippreżenta d-dokument tiegħu ta' qabel il-budget. Dokument li se jkun qed imiss numru ta' setturi li għall-Partit Nazzjonalista huma oqsma mill-aktar importanti sabiex il-poplu Malti verament ikollu kwalità ta' ħajja aħjar. Huwa żied li fuq talba tal-Oppożizzjoni fil-ġimgħat li ġejjin se jkun qed jiltaqgħu b'mod konġunt il-Kumitati Permanenti Soċjali u tal-Familja biex ikunu diskussi f'aktar dettall l-avviż legali li l-Gvern daħħal brabta mal-work-life balance. Robert Cutaia rappella lill gvern biex imexxi b'eżempju dan kif sal-lum l-esponenti tal-Gvern bl-azzjonijiet tagħhom mhux qed juru li l-Parlament Malti għad għandu r-rwol illi jagħti t-tifsira vera u proprja tad-demokrazija f'pajjiżna.